Hija sistema ta' kura li tuża teknoloġija sofistikata iżda b'kontroll preċiż. Din il-pompa li titpoġġa taħt il-ġilda fiż-żaq twassal il-mediċina direttament lejn ix-xewka tad-dar b'dożi minimi imma effettivi. Dan sabiex jitnaqqas l-uġigħ ta' pazjenti li jkunu fuq doża kbira ta' mediċini jew pazjenti li għandhom kanċer u jkunu muġuwajn ħafna. Tintuża wkoll għal dawk fil-kura paljattiva u li jkunu mistennija jgħixu aktar minn 6 xhur. Di l-intratik il-pomp hija pompa sempliċi ħafna fej tagħti l-mediċini il-pazjent u tingħata fej għandha bżonn f'dak il-każ. Jekk hija mediċini tal-uġigħ, il-mediċina tingħata direttament madwar l-ispina kordali u dan il-mediċina jasal fil-moħħ. U bekk inkunu qed nagħtu doża ħafna inqas, infatti ħafna mill-mediċini huma mid-darba inqas milli kieku qed toħodhom mill-ħalq. Fejn nafu li jekk toħodhom mill-ħalq ħafna mill-mediċini jitkissru u ftit huwa l-persentaġġ li jasal fil-moħħ. U bekk jibdaw jikkawżaw ħafna side effects. Il-pompa taħdem mod kontinwu u tista' tiġi aġġustata skont il-bżonnijiet tal-pazjent. Għandha mqabbda magħha tubu żgħir li jagħti l-mediċina 24 siegħa kuljum. Il-pompa titqiegħed fin-naħa taż-żaq, ikollok pipe irqiq ħafna li jidħol ġo l-ilma madwar l-spinal cord u jagħti mediċina kontinwa. Dr. Bellizzi qalet li din il-proċedura saret ukoll fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Għall-ewwel darba sar ftit tal-ġimgħat ilu kienet proċedura ta' suċċess ħafna u l-pazjent kien komdu baqa' Għawdex u para recovery sar Għawdex ukoll. Wieħed mill-pazjenti li qed jibbenefika minn din it-teknoloġija huwa Andrea Kallejja, żagħżugħ li fl-2022 ġarrab ġrieħi serji fix-xewka ta' daru waqt attività sportiva fejn tuffiħa. Illum ftit ġimgħat biss wara l-intervent jistqar li qed jgħix ħajja aħjar. Il-kwalità tal-ħajja tjibet ħafna, ċertu busija fl-idej naqset, ċertu movimenti ħarġu iktar naturali u normali. U għandi wkoll ċertu saħħa li qabel ma kellix. Dr. Bellizzi qalet li s'issa f'Mater Dei saru madwar 20 intervent. Spjegat li bħal fil-każ ta' Andrea, il-pompa tista' tintuża wkoll għal pazjenti li għandhom ġbid fil-muskoli. Hawnhekk il-pompa timbtela b'mediċina oħra li tkisser din l-ebusija. Żiedet li reazzjoni tal-pazjenti wara l-intervent li jieħu madwar siegħa kienet pożittiva. Ikonna improvement kemm fi kwalità ta' ħajja kif ukoll mill-ammont ta' uġigħ jew spasms li jkollhom. Peress li qed tagħti ħafna doża inqas u qed tasal eżatt il-mediċina fejn suppost l-ammont ta' side effects huma ħafna inqas, ġifieri kwalità ta' ħajja tkun ħafna iktar. Dr. Bellizzi fistret bħala vantaġġ kbir li b'din il-pompa mhux biss il-pazjent mhux qed jieħu l-pilloli b'mod regolari, iżda qed inaqqas ħafna mill-mediċini li kien jieħu matul il-jum.